Sant. Combat tax abuses needs to be factual, focused and clear. Kwistjonijiet dwar is-salta ta' dritt qed jintużaw biex immexxu l qudiem interessi polarizzati u partiġani li jeżistu fil-politika nazzjonali Maltija qed isiru akkużi dwar Malta li huma fattwali żbaljati u mawġa bilan li jkun jista' jingħata bidu għal aktar hekk imsejħa inkjesti darba wara l-oħra investigazzjoni ta' dat tip raw kif għamlu biex iħamġu isem il-gżira l-mod kif ħadem il-grupp ta' monitoraġġ tal-Kumitat Libe ta' dal-Parlament li mexxa investigazzjoni f'din linja kien imċajpa u arbitrarju. Membru ewlieni tal-grupp u wkoll membru ewlieni tal-Partit tal-Oppożizzjoni f'Malta. Kif nistgħu nippreżentaw ruħna bħala difensuri tas-salta ta' dritt meta nippermettu li ġudizzju ta' portata kbira dwar il-valuri jisiru minn grupp li membri tiegħu jaslu lilhom infushom minn ġewwa u bla trasparenza. Malta għandha kull ħila biex iqis l-operat demokratiku tagħha tifremmer waqt li tirrispetta f'kollox ta' salta ta' dritt. Blue card question, do you accept? Mrs. Sant? Yeah. Madam Gomes has a blue card. Sur Sant, għandek blue card mis-Sunjura Gomes, jekk jogħġbok. I totally disagree. Ma naqbilx miegħek Sur Sant u insaqsik x'għamilt biex twaqqaf il-pajjiż tiegħek milli ikun tax haven illi jitfa' f'dubju il-ġlieda kontra il-kriminalità organizzata, inklusi terrorizmu fl-Unjoni Ewropea. X'għamilt inti biex tipprevjeni il-e-gambling, cryptocurrencies, il-korruzzjoni li ġie żvelat fil-Panama Papers, iż-żewġ membri tal-gvern tiegħek illi għadhom fil-poter għalkemm dawn ġew esposti fil-Panama Papers. X'għamilt inti biex twaqqaf din il-ħaġa? Mrs. Sant, please go ahead. Sur Sant, jekk jogħġbok. Sur President, intenni dak li rajt, sfortunatament, il-rapport u s-Sinjura Gomes edin jihdu pala fatti allegazzjonijiet biss minkejja illi hija taħseb illi qed tibbażi fatti fuq affarijiet li m'hemmx evidenza għalihom. Il-Parlament jekk serju ma jistax jimxi l-qudiem dan il-mod.